Nifraħlek l-ewwel net dawruni ġurru. Ċertament li t-talent tiegħek żviluppat dak li tħabb fil-finali turi kemm għandna talent kbir anki fost il-żgħażagħ. Ma kienx faċli għax meta qed jara anki finalisti oħrajn biex għax il-kwalità kienet ta' livell għoli ħafna. U allura li tirbaħ din it-tieni edizzjoni jiena għaw tal-TGS ma nistrata ma nifraħx. Ta' kif ħadem u kif talla show after all, sa show li żgur li min kien preżenti hemmhekk, konvint li bit-talent li għandu ċertament li mhux biss qed nisimgħu bih aktar quddiem, imma li you make us proud. Vera ħossni onorata li se nirrappreżenta lil Malta. Ħanagħmel minn kollox biex nagħmilkom kollha bulli għaliex naf kemm ifisser il-Maltin il-Eurovision u naf kemm ikunu looking forward. Taqdimu li jkompli jgħin biex l-affarijiet isiru aktar mod professjonali. Taw xi darba jispiċċaw, din hija Grazzi ħafna. You're interested in that.